Fil-ġimgħat li ġejjin f'pajjiżna se jiżdiedu għal 31 iċ-ċentri għall-anzjanità attiva. B'kollox sal-lum hawn 27 ċentru bl-aħħar wieħed ħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn u minnu se jibbenefikaw jattendu għalih l-anzjani tal-Gargur. F'dawn iċ-ċentri mifruxin madwar il-pajjiż kollu jattendu madwar 2000 anzjan u anzjana u biżieda ta' 4 oħra fin-naħat tal-Kottonera in-numru mistenni jkompli tiela. L-aħħar ftehim sar bell-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità flimkien mal-Kunsill lokali tal-Gargur. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità Renzo De Gabriele spjega li permezz ta' dawn iċ-ċentri qed jiġu offruti programmi ta' attivitajiet biex iħeġġu lill-anzjani jibqa' jkollhom sem attiv fis-soċjetà. Aħna nissapportjaw lill-Kunsill lokali billi noffrulhom anke tutors min-naħa tagħna fuq attivitajiet li jixtiequ jagħmlu l-anzjani f'din il-lokalità. L-anzjani ta' din il-lokalità jkunu jistgħu jagħmlu dawn l-attivitajiet matul il-ġimgħa u hekk ikunu anke permezz ta' dan l-attivitajiet ikun ta' wensa lihom biex ikunu jistgħu anke jgħidu kelma bejniethom u jagħmlu anke grupp flimkien biex ikunu jistgħu anke ikollhom inqas solitudni u ikunu iktar integrati fis-soċjetà. Il-Ministru għall-Anzjanità attiva Joe Etienne Abela tenna l-ħidma tal-Gvern li jkompli jifresh servizzi simili biex minnhom titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani Maltin u Għawċin. Is-servizzi ivarjaw minn servizzi edukattivi, servizzi ta' taħriġ, servizzi ta' attività fiżika. Aħna nemmnu bisħieħ li l-Kunsill lokali huwa l-interface bejn il-Gvern ċentrali u ċ-ċittadin. Aħna nafu li iktar minn 1000 ferruħ qed jużaw dawn iċ-ċentri u allura kommessi li nkomplu nżiduhom. Preżenti għal ftehim kien hemm is-sindku tal-Gargur u membri tal-Kunsill u ta' anzjanità attiva. Iċ-ċentru tal-Gargur se jiftaħ kull nhar ta' ġimgħa bejn il-11 u nofsinhar. Għal aktar informazzjoni kemm dwar l-attivitajiet kif ukoll dwar sħubija fiċ-ċentru, wieħed jista' jagħmel kuntatt mal-Kunsill Lokali tal-Gargur jew maċ-ċentru Servizz Anzjan fuq 22 78 8900.